Kuljum fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei jidħlu medja ta' bejn 280 u 320 persuna. Iċ-ċifri ta' dan is-sajf mhux biss laħqu l-livelli ta' qabel il-pandemija, iżda saħansitra żdiedu b'madwar 5%. Biżbiss bejn Mejju u Lulju ta' din is-sena, fi 3 xhur, il-ħaddiema fl-emerġenza raw mal-25,000 pazjent. Fuq in-naħa ta' wara tal-emerġenza minn fejn joħorġu l-ambulanzi meta tidħol sejħa l-għajnuna, iltqajna mal-Clinical Chairperson Dr. Patrick Farrugia. Miegħu tkellimna dwar l-irwol tat-tobba u l-infermiera tal-emerġenza f'każijiet bħall-inċident ta' 2 filgħaxija meta saret operazzjoni ta' salvataġġ delikata biex ittella żagħżugħ minn qalb l-irdumijiet. Jekk ikun każ partikolari bħal tal-bieraħ, għandna tobba tal-emerġenza konsulenti li joħorġu bil-karozza u jmorru fuq il-post fejn jagħtu l-assistenza tagħhom biex il-pazjent jitwassal l-isptar fl-aħjar pożizzjoni medika possibbli. Dawn li jkollhom bżonn jagħmlu interventi fuq il-post biex il-ħajja tal-bniedem tiġi preservata kemm jista' jkun sakemm jaslu l-isptar u mbagħad titkompla l-kura tal-pazjent. Ma dan id-dipartiment imissu mal-500 ħaddiem illi l-kol għandhom ir-rwol importanti biex jiġu salvati l-ħajjiet minn tobba sa' infermiera, ħaddiema fl-ambulanzi, uffiċjali tas-sigurtà u dawk responsabbli mit-tindif. Dan kollha jaħdmu bris l-eluf ta' pazjenti li jidħlu l-emerġenza kull xahar illi kważi nofshom jinżammu l-isptar għal aktar osservazzjoni jew kura filwaqt li l-oħrajn jintbagħtu d-dar. Fix-xhur tas-sajf ikonna iktar inċidenti speċjalment hekk minħabba il-baħar u anke imħabba attivitajiet barra d-dar. Fix-xitwa tkun ftit żgħira differenti għax ovvjament ikollok iktar mart kroniku u iktar mart ta' pulmun u affarijiet li jaffettwaw l-anzjani l-iktar. Il-konsulent mediku saħaq li hija idea kompletament żbaljata li min imur l-emerġenza b'ambulanza jinqeda malajr. Fil-fatt dan id-dipartiment jaħdem b'sistema ta' prioritajiet skont l-urġenza tal-każ. Għandna ħames tipi ta' priorità. L-ewwel waħda hija l-iktar urġenti. Il-priorità numru 5 hija l-inqas li għandha bżonn riżorsi min-naħa speċi tal-emerġenza u ovvjament skont il-priorità tal-każ wieħed ħajnqed. 80% tal-pazjenti li jidħlu l-emerġenza jaqbdu jmorru minn jeddhom mingħajr ma jkunu riferuti minn xi ċentru tas-saħħa jew tabib tal-familja. F'dan il-kuntest, Dr. Farrugia appella biex f'każijiet fejn ma jidhirx li jkun hemm theddida serja għal ħajja, dak li jkun imur f'ċentru tal-kura primarja jew għand tabib qabel jirreferi għall-emerġenza. Ħafna jgħidu għall-istennija u hekk imma każijiet ta' priorità għolja ovvjament ħajnqdew qabel għax hemm is-saħħa tal-bniedem involuta.